It-tlet pulizija li sparaw 5 tiri fid-direzzjoni ta' Bastian Borg f'Mejju tal-2007 għamlu dan biex jiddefendu lilhom infushom. Din hija l-konklużjoni tal-inkjesta li l-istqarrija tagħha ħarġet il-ġimgħa filgħaxija mid-Dipartiment tal-Informazzjoni. Fl-istqarrija ntqal li l-Ministru Carmen Mifsud Bonnici irċieva r-rapport ta' inkjesta tal-imħallef Jacqueline Padovani li konkludiet li l-aggressjoni fil-konfront ta' 3 pulizija kienet serja u inevitabbli. One News kellem magħhu Bastian Borg, George Borg. Taħseb li hija ġusta l-konklużjoni tal-inkjesta? Laqqas xejn mi ġusta. Għaliex? Għax ħallew ħafna żmien jgħaddi. ħalli l-affarijiet jitbattaw. George Borg jistaqsi għaliex il-pulizija kellha tispara daqshekk tiri meta l-pulizija kienet taf li Bastian kellu problemi mentali. Dakinhar tal-inċident, Bastian kellu sikkina f'idejh li permezz tagħha giref numru ta' karozzi. Allura daw b'wieħed ġażaqqu ma kienx biżejjed u mbagħad it-teħieħor għandu ġa qalbu u mbagħad ieħor ġa spaltu u mbagħad ieħor ġa mnieħru u mbagħad ieħor ġa rasu. Dik kienet vera l-iżjed żball kbir li jagħmlu l-pulizija. Fir-rapport tagħha l-imħallef tagħmel qatt ta' rakkomandazzjonijiet dwar kif għandhom jiġu indirizzati sitwazzjonijiet bħal dawn. Dawn ir-rakkomandazzjonijiet qed jiġu evalwati mid-dipartimenti konċernati tal-Gvern u mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin. Il-Gvern baqa' ma ppubblikax dan ir-rapport.